Waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-MFCC f'taqal il-Prim Ministru Roberta Bela preżenta makkinarju ġdid li mistenni jolli l-kwalità u jnaqqas id-tbatija tax-xogħol tal-ħaddiema tad-Diviżjoni tat-Tindif u l-Manutenzjoni waqt li wkoll iltaqa' mal-ħaddiema tad-Diviżjoni u rringrazzjahom tal-ħidma tagħhom lejlet jum il-ħaddiem, il-Prim Ministru qal li dan il-proġett jinkludi sistema ta' drones li mill-ajru jkunu jistgħu jidentifikaw l-iskart u bekk tħaffef il-proċess ta' tindif b'mod partikolari fiż-żoni li huma rurali u bi sfida l-aċċessibilità. Preżenti għall-okkażjoni kien hemm ukoll studenti mid-Dipartiment tal-Intelligenza Artifiċjali fl-Università ta' Malta li żviluppaw din is-sistema. Dr. Bela faħħar il-ħaddiema ta' Clean Malta li kien ilhom ma' 30 sena bil-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom staġnati u kellu jkun dan il-gvern li fi ftit ġimgħat wara laqgħa miegħu ġew indirizzati l-ħtiġijiet u tjiebu l-kundizzjonijiet tagħhom. L-istess konferenza ġiet indirizzata mill-Ministru għall-Ambjent, Enerġija u l-Indafa Pubblika Miriam Dalli, is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield u d-Direttur Ġenerali ta' Clean Malta Ramon De Guara. Il-Ministru Dalli qalet li l-Indafa twassal l-ambjent aktar b'saħħtu b'komunitajiet aktar b'saħħithom u li l-investiment bla preċedent li qed isir f'dan il-qasam qed jikkontribwixxi biex Malta tibqa' attrajenti għall-investiment u bekk il-Gvern ikun jista' jibqa' jinvesti fin-nies. Naf li n-nies hemm barra japprezzaw dan ix-xogħol, kif napprezzah jiena, kif japprezzah is-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield u l-Gvern kollu kemm hu, għaliex il-kummenti tan-nies ta' kif qegħdin jaraw il-lokalitajiet tagħna isbaħ u kif jaraw lil ħaddiema tal-Cleansing Division fil-lokalitajiet jasal u qed ikun feedback pożittiv ħafna. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari responsabbli għal kif dan ukollu parti mill-qafas tal-Viżjoni Malta 2050 u bekk qed titpoġġa l-ewwel ġebla fil-bedament tal-futur. Spjega li din mhix biss konferenzi iżda ċelebrazzjoni tal-impenn u tmexxija kollettiva favur ġejjieni aħjar. Il-ħaddiem jiggwadanja b'kull mezz, jiggwadanjaw pagi u kondizzjonijiet aħjar, qegħdin ibatu anqas għax illum għandna dan l-investiment. Aħna l-ħaddiema li llum għandna 900 ħaddiem huma s-sinsla ta' din id-diviżjoni u s-suċċess fl-indafa pubblika huwa kollu mertu tagħhom. Aħna flimkien mal-ħaddiema irdu nkomplu ninvestu għaliex pajjiżna rridu ħisbaħ aħjar b'ambjent illi jilqek u bi kwalità ta' ħajja aħjar. Min-naħa tiegħu id-Direttur Ġenerali Ramon De Guara spjega l-avvanzi li għamlet id-diviżjoni fl-aħħar snin fil-waqt li ta' mertu lil ħaddiema preżenti.